Il-bidu ta' ġimgħa ġdida fisser il-bidu tal-ġuri ta' missier akkużat li fl-2004 stupra lil bintu li dak iż-żmien kellha biss 9 snin. Il-missier li għandu 47 sena qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u ismu mhux qed jixxandar biex tkun protetta l-identità tal-allegata vittma. Il-każ seħħ 18-il sena ilu fir-residenza tal-familja f'Bormla fejn qed jiġi allegat li l-missier kien jidħol fil-kamra fejn tkun it-tifla u jsakkar il-bieb. Skont il-liġi, minħabba li t-tifla kienet taħt 12-il sena meta allegatament seħħ ir-reat, dan il-fatt jagħmel il-każ wieħed aktar serju. L-ewwel darba li seħħ l-allegat stupru it-tifla kienet qiegħda fil-kamra tagħha filwaqt li t-tieni darba kienet fil-kamra tas-sodda tagħha stess. It-tieni darba saret ilha marka fuq onqa li rata omma wkoll, iżda meta staqsiet dwarha ir-raġel allegatament biddel id-diskors. Qed jiġi allegat li ġimgħa qabel l-ewwel stupru ir-raġel kien allegatament diġà mess lil bintu minn fuq il-ħwejjeġ iżda kien waqaf ħesrem għax kienet se taqbad tajjat. Il-prosekuzzjoni qed tgħid li l-missier kien iwissi lit-tifla biex ma tgħid xejn b'dak li kienet jagħmlilha u kien biss ħafna żmien wara li hija fetħet qalba ma tal-mużew u rrakkuntat dak illi kienet għaddiet minnu. Ir-raġel kien għamel talba biex il-ġuri ma jsirx minħabba legat ksur ta' drittijiet fejn jidħol aċċess għall-avukat u meta nżamm taħt arrest preventiv għal żmien itwal milli tippermetti l-liġi. Il-qorti kriminali u sussegwentament il-qorti kostituzzjonali ma laqgħux it-talbiet tar-raġel. Raġel ta' 40 sena mill-Furjana nżamm arrestat wara li kien akkużat li attakka u darab intenzjonalment lis-sieħba tiegħu biċċa ħġieġa ta' mera imkisra waqt argument. Quddiem il-maġistrati Farrugia der missier ta' żewġ titfal li ismu ma jistax jiġi ppubblikat minħabba ordni tal-qorti, akkużat li attakka lil mara nikkaġunala ġrieħi gravi kif ukoll li ssuġġettaha l-avvanzi sesswali mhux mixtieqa u degradanti. L-uffiċjali kellhom jisfurzaw il-bieb il-ġewwa biex jiksbu aċċess għar-residenza fejn kienu sabu lill-akkużat bla ħwejjeġ u meta l-bieb infetaħ il-mara għanqet lill-uffiċjali tal-pulizija. Fil-qorti l-avukat tar-raġel staqsa li il-klijent tiegħu kien ġie akkużat li kkawża ġrieħi gravi meta l-ġrieħi ġew ċertifikati bħala ħfief minn tabib. L-ispettur wieġeb li hu ma qabilx mal-valutazzjoni tat-tabib. L-avukat difensur sostna li l-każ kien ivvintat kompletament mill-prosekuzzjoni mill-Lasa Zeta, akkuża li l-ispettur ċaħat il-parir espert u talab għal ħelsien mill-arrest tal-klijent tiegħu fuq garanzija anke jekk kontra kundizzjonijiet stretti tal-pleġġ. Il-qorti iżda ċaħdet it-talba fid-dawn tal-akkużi u l-kondotta kriminali tar-raġel u qalet li dan wassal għal biża' reali li l-akkużat jipprova jbabas jew jindaħal fil-provi li kieku kellu jinħeles f'dan l-istadju. Kevin Borch ta' 42 sena mill-Fgura nagħta sentenza ta' ħabs sospiża u ġie multat wara li ammetta li qeddet u kien vjolenti fil-konfront ta' uffiċjali tal-pulizija wara li tkeċċa minn klabb f'Paċeville. L-Ispettur Xavier Baldacchino spjega lill-maġistrati Farrugia li matul il-lejl ta' bejn il-11 u 12 ta' Ġunju kien hemm argument bejn żewġ irġiel fi stabbiliment f'Paċeville. L-irġiel tkeċċew barra mill-klabb minn bouncers iżda l-ġlieda komplet barra. L-uffiċjali tal-pulizija li intervjenew ġew attakkati mill-akkużat. Borch kien immultat 900 euro u nagħta sentenza ta' sena ħabs sospiża għal sentejn. Il-maġistrant reġa' beda wkoll l-arloġġ fuq is-sentenza sospiża preċedenti tiegħu li kien irċieva fi frar għal serq. Fuq talba tat-diviża l-akkużat tħalla jħallas il-multa bin-nifs.